Issa kif tafu għada jaħbat l-ewwel ħadd fuq il-festa tal-Għid il-Kbir u għalhekk fuq xewqa ta' Ġesu nnifsu l-Knisja tiċċelebra l-festa tal-Ħnina Divina. Għalhekk ħsibna li f'din l-ewwel sija tal-programm tagħna tal-lejla wara li ngħaddulkom xi informazzjoni ġenerali dwar kif ġiet fis-seħħ f'din id-devozzjoni lejn il-Ħnina Divina, niffokaw partikolarment fuq il-ħnina talla kif murija lilna permezz tal-qrar. Bejn is-snin 1931 u 1938 Ġesu der lil Suor Marija Faustina Kowalska tas-Santissimu Sagrament, soru tal-Madonna tal-Ħniena fil-Polonja. Ġesu ried għal darb'oħra jallimna l-imħabba li kellu għalina sal-mewt, kif ukoll biex jurina kemm jiddispjaċih li l-bnedmin ma jafdawx fil-ħniena u t-tjubija tiegħu. Suor Faustina kitbet hekk fid-djarju tagħha. Fil-għaxija waqt li kont fiċ-ċella tiegħi, jiena rajt lil mulej Ġesu liebes libsa bajda. Id minnhom kienet merfuqa l fuq fatt ta' tberik. L-oħra kienet tmiss il-libsa fuq is-sider. Min taħt il-libsa, daqsxejn miftuħa fuq is-sider, kienu ħerġin żewġ raġġi wisajn ta' dawl. Wieħed aħmar u l-ieħor ċar. Fiskiet żammejt ħarsti fuq il-mulej. Ruħi mtliet bil-biża', iżda wkoll b'ferħ kbir. Wara ftit tal-ħin, Ġesu qalli: Pinġiġ biha x'kont kif int qed tara din il-viżjoni. Bil-kelmiet Ġesu jiena nafda fik. Nixtieq li din ix-xbieħa tkun meqjuma fl-ewwel f'din il-kappella tiegħek, imbagħad mad-dinja kollha. Ħarsti minn dik ix-xbieħa l-istess bħal dik ta' fuq is-salib. Inwiet li kull ruħ li tqim din ix-xbieħa ma tintilifx. Inwiet ukoll rebħa fuq l-għedewwa tagħha hawn fid-dinja, speċjalment fis-sija ta' mewta. Jien stess niddefendiha bħala l-glorja tiegħi. Jien inħares li bliet u djar fejn ikun hemm din ix-xbieħa. Permezz ta' din ix-xbieħa jiena nagħti ħafna grazzi lill-erwieħ. Santa Faustina staqsit lil mulej it-tifsira taż-żewġ raġġi ta' dawl. Waqt li kienet titlob, Ġesu weġibha: Iż-żewġ raġġi juru d-demm u l-ilma. Ir-raġġi ċari jirrappreżentaw l-ilma li jsaffi l-erwieħ. Dawk iż-żewġ raġġi ħarġu mill-fond tal-ħniena l-aktar profonda tiegħi, meta l-qalb agonizzanti tiegħi kienet minfuda mill-lanza fuq is-salib. Fl-1934 biex timxi max-xewqa tad-direttur spiritwali tagħha, Father Michael Sopoko, Suor Faustina bdiet tikteb djarju personali li semmietu il-Ħniena Divina f'ruħi. Dan id-djarju jiġbor fih dettalji ta' rivelazzjonijiet kbar u esperjenzi spiritwali straordinarji. Juri kif il-mulej għażel din is-soru umli u għafdala missjoni partikolari li jixxandar mill-ġdid il-messaġġ evanġeliku lill-umanità u li toħloq għamliet ġodda ta' devozzjoni għal dawk li jeħtieġuha l-aktar. Fid-djarju insibu li Ġesu qal li Suor Faustina: Binti, kun ħabrika billi tniżżel u tikteb kull sentenza li ngħidlek rigward il-ħniena tiegħi, għax dan hu mifhum għal numru kbir ta' erwieħ li japprofittaw ruħhom minnu. Waħda wara l-oħra kienu żjarat ta' Ġesu lil Santa Faustina. Fihom dejjem tenna l-istedina tiegħu għal midinbin u assigurhom li jilqahom b'diraħ miftuħa. Kun naf binti li qalbi l-istess ħniena. Mill-kobor tal-ħniena tiegħi il-grazzi jinferxu fuq id-dinja kollha. L-ebda ruħ li tiġi għandi ma terġa' lura bla faraġġ. Kull miżerja tisparixxi fil-ħniena tiegħi. Fuq in-nuqqas ta' mħabba u fiduċja leh, Ġesu nnifsu qal: In-nuqqas ta' fiduċja tal-bnedmin taqsam li qalbi. In-nuqqas ta' fiduċja fija fl-erwieħ magħżula tweġġani l-aktar, għalkemm inħobbhom bla tarf huma ma jafdawnix. Bħala sinjal ieħor tal-ħniena u mħabba,
Ġesu wera x-xewqa tiegħu biex il-festa tal-ħniena divina tiġi ċelebrata b'solennità kbira fit-tieni ħadd tal-Għid. Binti, tkellem mad-dinja fuq il-ħniena tiegħi bla tarf. Jiena nixtieq li din il-festa tal-ħniena tkun rifuġju u kien għall-bnedmin kollha, l-aktar għall-midinbin imsejkna. F'dik il-ġurnata l-abissi profondi tal-ħniena tiegħi jinfetħu. Jiena nxerred ċieta ta' grazzi fuq dawk il-bnedmin li jersqu lejn lajn tal-ħniena tiegħi. Dik ir-ruħ li tmur tqer u titqarben taqla l-maħfra sħiħa tad-dnubieta u tal-kastik. L-ebda ruħ m'għandha tibża tersaq lejja. Anzi, kieku dnubieta jkunu ħomur nar. Din il-festa ħarġet mill-fond tal-ħniena tiegħi. Nixtieq li ssir b'solennità kbira it-tieni ħadd tal-Għid. F'dak il-jum, il-bibien divini minn fejn joħorġu l-grazzi jkunu miftuħa. Qalbi tifraħ minħabba din il-festa. Iżda d-devozzjoni lejn il-ħniena tal-Alla għaddiet minn diversi provi. Fid-djarju tagħha, fis-sena 1935, Santa Faustina kitbet hekk lill-konfessur tagħha. Għad jiġi żmien meta din l-opra li Alla stess rid tkun kważi meqruda, imma f'daqqa waħda l-azzjoni ta' Alla terġa' tidher b'qawwa ikbar li tagħti xhieda għall-verità. Tkun bħal dawl ġdid fil-Knisja għalkemm ikun ilu mitfi żmien twil. Din il-profezija twettqet fis-6 ta' Marzu 1959. U bħala riżultat kien hemm 20 sena ta' skit totali dwar din id-devozzjoni. L-ewwel bniedem responsabbli għat-tibdil ta' din id-deċiżjoni kien il-Kardinal Karol Wojtyla, Arċisqof ta' Krakovja, id-Djoċesi ta' Santa Faustina. Dan seħħ 6 xhur biss qabel ma ġie imqiegħed fuq is-siġġu ta' Pietru bl-isem ta' Papa Ġwanni Pawlu II. Wara l-fejqan tiegħu minn attentat fuq ħajtu nhar is-solennità ta' Kristu Sultan fl-1981, il-Papa Ġwanni Pawlu II minn ġo s-santwarju tal-Imħabba Ħanina stqarrek. Sena ilu jiena ħriġt l-enċiklika Għani fil-ħniena. Din iċ-ċirkostanza ġelitni niġi llum fis-santwarju tal-Imħabba Ħanina. Permezz tal-preżenza tiegħi irrid nikkonferma b'xi mod il-messaġġ ta' dik l-enċiklika. Nixtieq naqra mill-ġdid u nerġa' ngħaddihilkom. Sa mill-bidunet tal-Ministeru tiegħi bħala Papa, ix-xandir ta' dan il-messaġġ istu bħala xogħol speċjali tiegħi. Il-providenza ta' tiuli f'sitwazzjonijiet attwali tal-bniedem, tal-Knisja u tad-dinja. Nista' ngħid ukoll li kienet preċiżament din is-sitwazzjoni li afdatni b'din il-ħidma spesifika quddiem Alla li nwassal dan il-messaġġ. Fis-sena 1995, il-Qudusija tiegħu il-Papa Ġwanni Pawlu II iċċelebra l-festa tal-ħniena divina fil-Knisja ta' Santo Spirito f'Sassja li tinstab ftit il-bogħod mill-Vatikan. Fis-sena profetika li indirizzat lill-konfessur tagħha dwar dik li kienet tidher bħala erda tal-opra tal-ħniena, li mbagħad reġgħet ħadet il-ħajja, is-segretarja tal-ħniena divina kitbet hekk. Alla ma jerġax ibiddel dak li darba ikun qataħħa li jseħħ. Kif wednikom fil-bidu tal-programm, issa ser nwaslulkom xi siltiet mid-djarju ta' Santa Faustina li jittrattaw direttament is-sagrament tal-qrar. Illum, il-mulej reġa' beda jallimni.
għal dar boħra kif għandi nersaq lejn is-sagrament tal-qrar. Ikteb, tkellem dwar il-ħnina tiegħi. Ejt lill-erwieħ fejn għandhom ifittxu l-faraġġ. Iġifieri fit-tribunal tal-ħnina, is-sagrament ta' rikonċiljazzjoni. Hemmhekk iseħħu l-ikbar mirakli. Jirripetu ruhom bla waqfien. Biex wieħed japprofitta minn dan il-miraklu, m'hemmx għalfejn imur xi pellegrinaġġ kbir jew iwettaq xi ċerimonja li tidher minn barra. Biżżejjed li wieħed jiġi bil-fidi f'riġlejn ir-rappreżentant tiegħi u jurih il-miżerja tiegħu u l-miraklu tal-ħnina divina ikun jista' jidher bisħieħ.